Qed jikber ir-riskju li nies vulnerabbli jispiċċaw f'lockdown. Dikjarazzjoni ċara li saret mill-editur tat-Times fil-ħarġa tas-Sibt, kummentarju li ffoka fuq is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna, partikolarment fuq in-nuqqas ta' tmexxija minn Kastilja u aktar mill-Prim Ministru Robert Abela. L-editorjal appella lill-Prim Ministru biex ma jgħidx li s-sitwazzjoni tas-saħħa fil-pajjiż hija taħt kontroll għalli se jispiċċa jiddispeċih li qal dan il-kliem bħal meta qal li l-mewġ jinsab fil-baħar. Ma nistgħux inbeżżaw lin-nies bil-babaw. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed, flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. It-Times insisti li Robert Abela għandu jiqaf jattakka lit-tobba li qed ibeżżaw għaliex dawn mhux allarm iridu iżda li l-poplu jkun kawt. Issemma kif il-gvern tefa' f'ġenb l-interessi ta' tfal u dawk vulnerabbli sabiex jissodisfa lil ftit, bil-konsegwenza li l-iskejjel se jispiċċaw ma jiftħux f'Settembru li ġej jekk ir-rata ta' infezzjoni tibqa' tiela. L-editorjal jgħid li l-ftuħ tal-miżuri u l-avvenimenti waslu biex żdiedu b'mod inkwetanti l-każijiet pożittivi ta' coronavirus. Daqqa kbira li timmina l-irkupru ekonomiku kif ukoll is-sensazzjoni pożittiva li prova jdaħħal l-istess gvern b'mod iddisprat. Intqal li kellu jkun strajk tat-tobba li jdaħħal ftit melħ f'moħħ il-gvern biex jirreaġixxi għal din iż-żieda. Ta' dan il-poplu qiegħed jafda aktar il-professjoni medika mill-politiċi. L-editorjal qal li l-konferenza tal-aħbarijiet tal-ġimgħa filgħodu kienet sforz imqanżaħ kemm xejn tard mill-Prim Ministru u d-deputat tiegħu biex juru ftit sinjal ta' tmexxija. Hawn it-Times fakret kif fl-istess konferenza il-Prim Ministru sfaċċatament irrifjuta li jerfa' nitfa' responsabbiltà fuq iż-żieda allarmanti ta' każi ta' COVID-19 f'Salt. Intant, minkejja li l-Gvern ħareġ jiftaħar li ntlaħaq qbil ħafna mid-direttivi tat-tobba kif ukoll id-direttivi tal-ispiżjara għadhom fis-seħħ. L-esperti mediċi għadhom tal-parir li ma jsirux avvenimenti tal-massa bil-massimu ta' 300 persuna meqjus riskju kbir.